Il-membri tal-Explosive Ordnance Disposal tal-Forzi Armati ta' Malta il-ġimgħa filgħodu issejħu f'ħattar ta' kif kien hemm suspett ta' bomba. Fortunatament, kontrarjament għal dak li instab 3 milu fil-fgura, din id-darba kollox ir-riżulta fin-negattiv. Kienu momenti ta' attenzjoni għar-residenti li joqogħdu fit-triq innibbieta f'ħattar ta' kif is-sit ta' dar li tinsab f'din l-istess triq innota basket suspettus quddiem l-adba. Kien għalhekk li ċempel lill-Pulizija li min-naħa tagħhom informaw lill-Forzi Armati. Permezz tar-robot il-basket iż-żarma fejn ir-riżulta li dan kien basket tal-laptop vojt illi xi ħadd allegatament poġġa fuq il-parapet tad-dar. Il-Pulizija qed tinvestiga l-każ. Ħatma weġġa' f'Nirien li ħakmu żewġ garaxxijiet f'Ħażebbuġ, jirriżulta li n-nirien kienu kawżati x'aktar minn splużjoni żgħira li seħħet fil-garaxxijiet li fihom jinħmew il-pastizzi. L-inċident seħħ għall-ħabta ta' 58 tal-ħamis filgħaxija fejn il-Pulizija ġew informati li kien hemm bżonn l-assistenza fit-triq Pawlu Mifsud f'żona li hija waħda industrijali. Fuq il-post marru l-membri tal-Protezzjoni Ċivili li jikkontrollaw in-nirien. Huma kellhom jisforzaw il-bibien tal-garaxxijiet sabiex jitlu ġewwa hekk kif dak il-ħin ma kien hemm ħadd. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Mirjam Heyman.